Fil-bidu tal-ġbir tal-provi dwar il-qtil fl-Imnarja fil-Bidnija, xhieda li spikkat kienet dik ta' Marja Mirjam Busuttil Ħowħvlit li kienet ilha 29 sena miż-żewġa lill-vittma. Permezz ta' video conferencing qalet illi dakinhar kmieni filgħodu hi flimkien ma' żewġa u omma kienu sejrin jaraw lil binthom f'logħba volleyball. Fi triqithom lejn Ħażebbuġ qabdu triq oħra minħabba xi xogħlijiet f'dik prinċipali. Xedet li raw raġel bil-mutur ġej mid-direzzjoni opposta u wara li jafas il-brejk, il-vittma li kien qed isuq u martu li kienet passiġġiera għamlulu sinjal biex jieqaf, iżda dan baqa' ġej u ħabat fihom. Il-koppja mbagħad ħarġu mill-karozza. Komplittajt li b'kombinazzjoni is-sewwieq ta' warahom kien pulizija mill-Bidnija li kien sejjer ix-xogħol. Il-pulizija sejjaħ lil Ħamdan bismu u staqsih x'għamel. Minħabba li l-ħabta kienet żgħira, il-mara qalet li talbitu jagħmel rapport, iżda dan qalilha li jaqa' taħt tal-lesa. Kif aċċerta li ħadd ma kien imweġġa, il-pulizija għarraf lil-lesa u kompla fi triqtu. Komplittajt li kif telaq l-akkużat sar aggressiv u beda jċempel u jidaj fuq it-telefon. Ftit wara wasal uffiċjal tal-lesa u fl-istess ħin wasal iben l-akkużat bil-mutur. Dan qal tal-lesa biex iwaqqaf lill-akkużat għax kien se jagħmel xi ħaġa ħażina. L-akkużat qabad il-mutur ta' ibnu u telaq minn fuq il-post. Sadattant il-vittma qal lill-martu biex tidħol fil-karozza u ftit wara l-mara xedet li rat lil Ħamdan ġej. Qalet li mar fuq żewġa sparalu point blank 5 tiri fosthom f'wiċċu u fonqu u mbagħad l-akkużat qallu nispera li tmut. Is-sitt tir li semat kien lejn il-karozza tal-lesa. Komplit tixet li kif qalat tiri hi u omma rnexxielhom jimbuttaw ħal fuq is-sit ta' wara, żiedet li neħħiet il-mutur min nofs u saqet lejn l-isptar. Kif kienu tilajn it-tela talla ommu fil-limiti tan-naxxar, lemħet ambulanza, mart il-vittma imbagħad daret u saqet qudiema biex twaqqafa u t-tobba trattawh dak il-ħin stess. Minn hemmhekk il-vittma ttieħed l-isptar, imbagħad ambulanza oħra ħadet lilha u lill-omma l-isptar. Imbikma hija stqarret li 3 darbiet ippruvaw iġibu qalbu lura, iżda wara satejn miet. L-Ispettur Kurt Colombo Zara qal li minħabba l-ammont ta' qasab fiż-żona ma kienx possibbli biex issir tfittxija bil-klieb tal-pulizija. Qal li bil-permess tas-sit il-pulizija bdew iqattaw il-qasab u komplew bit-tfittxija. Stqar li l-pulizija kienu mħassba dwar l-arma għax kienet fiha l-balal, iżda l-akkużat ma ridx jgħidilhom fejn kien remja.